Dum li ser isirna 28 ta' Mejju li ġej il-Kummissjoni Elettorali kellha żewġ alternattivi. Jew li tippubblika r-ritt tar-referendum fit 30 ta' Marzu inkella tistenna sa 18 ta' April kif kienet tipproponi l-Oppożizzjoni ħallibek dawk kollha li jalqu 18-il sena wara l-ewwel Ottubru tas-sena 2010 ikunu jistgħu jivvutaw. Fit 23 ta' Marzu l-Kummissjoni Elettorali iltaqat u ddeċidiet li r-ritt jiġi pubblikat fit 18 ta' April. U bekk 2800 żagħżugħ jitħallew jivvutaw. Ma' din il-proposta qablu wkoll ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista li kienu preżenti għal din il-laqgħa. Minnaħa tagħha l-Kummissjoni Elettorali kkonsultat lill-partiti politiċi u kemm il-Partit Nazzjonalista u anke l-Partit Laburista qablu mad-deċiżjoni. Meta l-Kummissjoni Elettorali marret biex tikkomunika din id-deċiżjoni mal-Avukat Ġenerali u l-Aġent President, l-espert legali tal-Kummissjoni u li huwa wkoll id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi, il-Professur Ian Refalo, qal li l-proposta mhix kontra l-liġi. Jumejn wara din il-laqgħa madankollu l-kummissarji nominati mill-Partit Nazzjonalista reġgħu qajmu d-diskussjoni fil-Kummissjoni Elettorali u fuq ordni tal-Prim-Ministru dawn dawru d-deċiżjoni illi ttieħdet ġimgħa qabel. U bekk ir-ritt tar-referendum ġie pubblikat fit 30 ta' Marzu, bil-konsegwenza li ntuża r-reġistru elettorali t-Ottubru li għadda u mal 2800 żagħżugħ mhux ser jitħallew jivvutaw minkejja li jalqu 18-il sena. Sa dan it-tant fitra li l-professuri jinrefalu bat li l-Kummissjoni Elettorali nhar id-29 ta' Marzu dan ikkonferma li fil-Kummissjoni Elettorali kien hemm qbil bejn kulħadd li t-terminu ta' żmien jittawwal. Fil-fatt f'din l-ittra huwa jgħidlek. Naturalment, sakemm kulħadd kien kuntent li t-termini jittawlu, jien kont esprimejt ruħi li dan ma jkunx kontra l-liġi, saħaq il-Professur Refalo. Il-Professur Refalo qal li l-Kummissjoni Elettorali se tattestenna ftit qabel tippubblika r-ritt tar-referendum għaliex kien hemm il-lussu ta' żmien u l-proposta ma kienx kontra l-liġi.